Il-Prim Ministru Robert Abela kiteb lill-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika l-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzoppardi u talbu sabiex titneħħa l-preskrizzjoni fuq l-allegazzjonijiet li l-Aqda Repubblika u Arnold Cassola qed jitolbu investigazzjoni dwarhom. F'żewġ ilmenti separati lill-Kummissarju l-President tal-Aqda Repubblika Vicky Ann Cremona u Chairperson ta' Momentum Arnold Cassola talbuh jinvestiga allegazzjonijiet magħmula mill-Imħallef Lawrence Mintoff dwar l-imġiba tal-Prim Ministru Robert Abela. L-Aqda Repubblika qalet li l-ilment jitlob skrutinju dwar allegazzjonijiet li jinkludu pressjoni fuq impjegati tal-qorti, komunikazzjoni privata ma' membru tal-ġudikatura u konsiderazzjonijiet politiċi marbuta mal-ħatra tal-Prim Imħallef. Fl-ittra tiegħu lill-Kummissarju Chairperson Cassola talbu jinvestiga wkoll allegazzjonijiet li jissemmew fl-ittra mill-Imħallef Mintoff mibgħuta lil membri tal-Kabinett għax qal li l-allegazzjonijiet huma ta' natura gravissima u jekk veri jiġdu abbuż ta' poter mill-Prim Ministru. Fl-ittra tiegħu il-Prim Ministru refera għal dawn iż-żewġ rapporti dwar il-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid. Dr. Abela spjega li l-maġġoranza assoluta tal-allegazzjonijiet imsemmija f'dawn l-ilmenti huma preskritti bit-trapass ta' żmien skont il-liġi li tirregola l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Dan għax jirreferu għal snin ilu meta Dr. Abela kien għadu avukat. Madankollu il-Prim Ministru qal li tant kemm irid li l-verità tal-fatti kollha tkun investigata mill-Kummissarju u tkun magħrufa li hu kien qed jirrinunzja b'mod irrevokabbli għal preskrizzjoni u għal kull dekadenza fuq dawn l-allegazzjonijiet sabiex il-Kummissarju ikun jista' jinvestigahom kollha u jasal għal konklużjonijiet tiegħu.